Filwaqt li fl-isptarijiet madwar l-Ewropa qed niġġieldu kontra l-kriżi tal-coronavirus, minnaħa l-oħra qed tiżviluppa kriżi maġġuri oħra wara l-istess bieb tal-Ewropa. Il-konflitt fil-Libja ilu għaddej għal numru ta' snin u l-pandemija tal-coronavirus komplet tiddeterjora s-sitwazzjoni. F'nofs dan kollu, hemm mijiet ta' eluf ta' immigranti f'sitwazzjoni disprata ħafna. Qed naraw żieda f'attakki kontrihom u l-aċċess għall-ikel fejn jgħixu u kura qed jisparixxu. Il-kampijiet ta' detenzjoni tal-immigranti fil-Libja huma mimlija u skont rapporti li nqisu li huma kredibbli, is-sitwazzjoni hija waħda fejn eluf ta' immigranti qed jaħarbu jew qed jingħataw permess li jitilqu minn dawn il-kampijiet. F'dan il-kuntest tal-biża' hemm l-ingredjenti kollha biex iseħħ diżastru umanitarju maġġuri. Hekk kif nies iddisprati iħarsu lejn il-Baħar Mediterran bħala l-unika tama tagħhom. L-affarijiet qed isiru ħafna iżjed diffiċli minħabba li l-assistenza umanitarja fuq il-post qiegħda tonqos minħabba l-pandemija. Biex tkompli tikkomplika l-istorja, l-Italja u ftit wara Malta għalqu l-portijiet minħabba li r-riżorsi kollha, speċjalment dawk mediċi u dawk li għandhom x'jaqsmu mas-sigurtà, qed jiġu allokati għal konteniment u trattament tal-pandemija tal-coronavirus. Fl-aħħar snin, Malta salvat eluf ta' nies u għamlet ferm aktar mill-obbligi legali fil-kuntest ta' salvataġġ. F'sitwazzjoni fejn id-domanda għas-salvataġġ ser tikber brata kbira minħabba numru dejjem jiżdiedu ta' immigranti li jridu jaħarbu mill-Libja u li mill-banda l-oħra ir-riżorsi tagħna huma sostanzjalment imnaqsa, insibu ruħna quddiem diżastru. L-unika għażla realistika u sostenibbli biex nevitaw kriżi umanitarja u nsalvaw il-ħajja ta' rġiel, nisa u tfal hija li l-Ewropa tniedi missjoni umanitarja b'mod immedjat fil-Libja, bi provvista ta' ikel, mediċini u apparat mediku għall-Libjani u l-immigranti li jgħixu hemm. Billi intaffu u nnaqsu ċirkostanzi diffiċli ta' dawn l-immigranti, inkunu qed nofru inċentiv biex jibqgħu fil-Libja minflok jirrikorru għal passi disprat li jirriskjaw ħajjithom fil-Baħar Mediterran. Fil-kuntest li l-għajnuniet ta' salvataġġ huma limitati ħafna. Din l-għajnuna Ewropea fil-Libja tnaqqas id-domanda għan-negozju inuman ta' traffikanti tan-nies li qed japprofittaw mill-miżerja tal-aktar persuni disprati. L-NGOs li qed iħeġġu lill-immigranti biex jitilqu legalment għall-Ewropa f'dan il-kuntest id-disprat jagħmilhom parteċipi f'din it-traġedja umana. F'dawn iċ-ċirkustanzi, il-Gvern Malti qed jipproponi triq quddiem biex l-Unjoni Ewropea tikkunsidra u taġixxi missjoni umanitarja sostanzjali li ser tkun qed tgħin lill-Libjani u lill-immigranti fil-Libja. Din l-assistenza mill-Unjoni Ewropea trid tkun imminenti u sostanzjali, illum u mhux għada. U aħna qed nipproponu pakkett Ewropew ta' mill-inqas 100 miljun euro f'ikel, għajnuna, mediċina u apparat mediku. Dan mhuwiex żmien li nagħmlu l-affarijiet nofs kedda. Malta lesta li tilab ir-rwol f'dan kollu u ser inkunu hemm biex naraw li din l-għajnuna umanitarja tasal fid-destinazzjoni tagħha. Lesti wkoll li bħala pajjiż nassistu lil-Libja fix-xiri ta' apparat mediku li bħalissa ma tantxu sempliċi biex isibu biex jingħata trattament ta' saħħa fil-Libja. Malta qed tipproponi din it-triq biex issalva l-ħajjiet illum, biex niġġieldu t-traffikanti tal-bnedmin u biex nevitaw traġedja umana milli sseħħ fil-Baħar Mediterran. L-Ewropa issa qed tiffaċċja kriżi eżistenzjali, mhuwiex żmien tal-paroli, iżda huwa żmien tal-azzjoni biex insalvaw il-ħajja tan-nies. Malta lesta li tilab parti, iżda qed nagħmluha ċara ħafna li din l-isfida ta' dimensjoni Ewropea titlob rispons ta' daqs Ewropew. Jekk Malta ser titħalla waħedha tiffaċċja din il-kriżi sproporzjonata, nies, tfal, nisa tqal u vittmi ta' stupru ser imutu. Pajjiż popolazzjoni daqs ta' belt Ewropea żgħira ma jistax jintalab li jsolvi kollox hu f'nofs pandemija u wara snin ta' żbalji u inazzjoni min-naħa ta' pajjiżi Ewropej ġewwa l-Libja u fuq l-immigrazzjoni. Jekk din l-għajnuna umanitarja urġenti ddum biex tasal jew ma tasalx, ser ikun ifisser eluf ta' nies f'kundizzjonijiet iddisprati mingħajr ikel u mingħajr kura, fejn l-unika għażla li għandhom ser tibqa'
il-baħar. Irridu ntaffu mill-pressjoni ta' din il-kriżi u ma nħalluhiex tisplodi. L-Unjoni Ewropea għandha tieħu azzjoni immedjata illum qabel issir katastrofi u magħna għada.